Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Fil-Junior College l-imsida ġie inawgurat xogħol ta' tisbieħ u modernizzar ta' żewġ sulari. Apparti klassijiet ġew renovati wkoll diversi uffiċini, inklużi dawk tal-amministrazzjoni, u oħrajn li minnhom jiġu offruti s-servizzi tal-istudenti li ġew strutturati skont il-ħtiġijiet tal-istudenti. Meta inawgura dan ix-xogħol il-ġdid, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tkellem dwar kif dan l-investiment qed isir biex l-istudenti jiġu mejjunin jilħqu l-potenzjal sieħ tagħhom. Li tara dan it-tip ta' investiment sabiex ikollok diversi servizzi li jiġu ċentralizzati, servizzi li jedin hemmhekk sabiex ikunu tajnuna lill-istudent kemm fuq l-aspett akademiku manka fuq l-aspett personali hija kruċjali propju sabiex nassiguraw li l-istess student jilħaq dak li huwa l-iżvilupp u l-potenzjal sieħ tiegħu. Waqt iż-żjara tiegħu fil-Junior College, il-Ministru kien akkumpanjat mir-Rettur tal-Università Alfred J. Vella u mill-Prinċipal tal-Kulleġġ Paul Xwiereb. Il-Prinċipal Paul Xwiereb ta' dettalji fuq it-tibdil u l-modernizzar li sar u tkellem dwar kif dan se jkun ta' benefiċċju għall-istudenti u għall-ħaddiema. Għamna redesign u refurbishment tagħha biex taqdi dan il-funzjoni hija one-stop shop għall-istudenti fejn jistgħu jaqdew il-servizzi varji tagħhom u allura ikunu moqdijin kemm fil-kwalità u kemm fil-kwantità ta' servizzi li noffru. Min-naħa tiegħu ir-Rettur tal-Università, il-Professur Alfred J. Vella, saħaq li l-investiment fl-edukazzjoni huwa kruċjali minħabba l-importanza li l-edukazzjoni għandha fis-soċjetà. Intant waqt iż-żjara tiegħu il-Ministru fakkar fl-Open Day tal-Junior College li se ssir il-ġimgħa 3 ta' Marzu mill-5:30 il quddiem u ħeġġeġ lill-istudenti tal-iskola sekondarja u l-familji tagħhom biex jattendu u jiskopru aktar dwar dan il-pass importanti fil-ħajja tal-istudenti meta mis-sekondarja jgħaddu għal livell post-sekondarju.